Il-Gvern u l-UHM Voice of the Workers iffirmaw ftehim settorjali li jkopri 115 il-ħaddiem fis-settur agrikolu. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Agraħab fl-Ammiri, il-Ministru għall-Bidja u Sajd Anton Refalo qal li l-ftehim jirrifletti r-rieda tal-Gvern biex jassigura li s-settur agrikolu dawk li jiddedikaw il-karriri tagħhom għal dan is-settur jingħataw l-importanza li jistħoqilhom fis-soċjetà u fl-ekonomija. Għal-ftehim imġeddet jirrikonoxxi b'mod xieraq il-professjonisti fis-settur u jimmotiva u qiegħed ississien għal ġenerazzjoni ġdida ta' uffiċjali agrikoli professjonali. Is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Joyce Cassar qalet li ftehim se jwassal għal titjib sostanzjali fis-salarji fil-gradi kollha beħlas ġust u b'investiment fil-futur tagħhom filwaqt li jikkrea grad ġdid dak ta' assistent uffiċjal agrikolu. Ta' jkun hemm diskussjonijiet fuq ftehim settorjali differenti, naraw li nagħtu mhux biss iż-żiediet, imma naraw li l-ħaddiema jkollhom possibilità ta' progress fil-karriera tagħhom. L-uffiċjal tal-UHM il-Voice of the Workers Mario Sacco qal li ftehim ikopri firxa wiesa ta' ħaddiema li għandhom bosta responsabiltajiet mill-formulazzjoni ta' strateġiji politiċi għal tfassil ta' leġislazzjoni agrikola u dawk li huma impjegati floti tal-pariri u servizzi tekniċi lil bdiewa Maltin u Għawċin. Għall-ewwel darba jintroduċi sistema ta' performance bonus għal gradi kollha, titjib fl-allowances li diġà kellhom, kif ukoll struttura anke ta' grad ġdid li ħajservi ta' support għal ħaddiema f'dan il-qasam. Qal li l-ftehim huwa wieħed minn 39 koperti mill-UHM li kienu ffirmati minn Mejju tal-2024 u li qal jittama li jkomplu jikkontribwixxu lejn it-tissieħu l-ħarsien tad drittijiet tal-ħaddiema.